Garanzija żgħażagħ ta' tagħlim, xogħol u taħriġ. Proposta li permezz tagħha gvern ġdid irid jara li aktar żgħażagħ jibqgħu jistudjaw wara 16-il sena. Għal dawk li ma jkomplux jistudjaw, gvern ġdid jara li jkun hawn xogħol aħjar. Liż-żgħażagħ l-oħra gvern ġdid fi sħubija mal-privat joffrilhom taħriġ speċjalizzat. Dwar din il-proposta One News tkellem ma' John Bencini, edukatur li għallem fil-primarja għal snin twal f'bosta lokalitajiet fosthom fl-Isla kif ukoll f'Għawdex. Bencini serva wkoll bħala il-President tal-Union tal-Allema l-MUT għal aktar minn 20 sena. Huwa osserva li din il-proposta tal-Partit Laburista mhux biss hija waħda tajba ħafna, iżda ser tkun qed tagħti serħan il-moħħ lil ħafna ġenituri. Dina hija idea tajba ħafna. Dina isserraħ ħafna ġenituri, moħħ il-ġenituri u isserraħ moħħ iż-żgħażagħ tagħna illi jafu illi inti meta tagħla 16-il sena mhux se tiskappata. Inti mhux se tiskappa mis-sistema, inti għandek daw it-tliet toroq u qed jgħidlek għandek gvern qed jgħidlek isma' waħda minn dawk it-tliet toroq trid toħodhom.